L-Enemalta ħabbret li waslet biex tlesti ħidma ta' tisħiħ u tkabbir fis-sistema ta' distribuzzjoni tal-elettriku Fawdex biex iżżid l-affidabilità tas-servizz lill klijenti tagħha f'din il-gżira. Fi-stqarrija qalet li dan ix-xogħol ta' tisħiħ jagħmel parti mill-investiment ta' 80 miljun euro in-Network Reinforcement Project l-Enemalta nediet fl-2014. Fawdex, il-proġett jinkludi l-iżvilupp taċ-ċentru tad-distribuzzjoni fix-Xewkija, tibdil ta' apparat fi 11 stop station u żieda ta' madwar 12 kilometru ta' high voltage cables impoġġija taħt il-livell ta' triq. L-Enemalta qalet li b'dan it-tisħiħ is-sistema ta' distribuzzjoni tkun aktar flessibbli u jkollha l-infrastruttura meħtieġa biex tipprovdi għal ħtiġijiet tal-elettriku tal-preżent u tal-futur. Dan it-tisħiħ ser jagħmel is-sistema tal-elettriku aktar affidabbli billi jnaqqas ir-riskju ta' qtuħ fil-provvista tal-klijenti waqt li jnaqqas ukoll it-tul ta' ħin ta' qtuħ fil-provvista meta jinqalgħu ħsarat tal-maltemp, ħsarat naturali jew diffikultajiet oħra li jistgħu jolqtu s-sistema tal-elettriku. Iċ-ċentru ta' distribuzzjoni fix-Xewkija huwa t-tieni ċentru li l-Enemalta għandha Fawdex. B'hekk din il-gżira mhux ser tibqa' tiddependi biss minn sistema waħda. Enemalta qiegħda tqiegħed ukoll 12 kilometru ta' high voltage cables fit-trinek taħt l-art fatt ta' lokalitajiet biex tiżviluppa konnessjonijiet alternattivi li jwasslu l-elettriku miċ-ċentru l-ġdid tal-inħawi differenti tal-gżira. Uħud mis-substations Fawdex ukoll qed jiġu msaħħa b'apparat ġdid biex jilqgħu għal dawn il-konnessjonijiet alternattivi. Wieħed mit-transformers fiċ-ċentru tax-Xewkija li ġie installat lejn l-aħħar tas-sena li għaddiet diġà ġie ttestjat u beda jaħdem mas-sistema tal-elettriku ftit tal-ġimgħat ilu. L-installazzjoni tat-tieni transformer li nġib fix-Xewkija miċ-ċentru eżistenti fil-qala x-xahar li għadda mistenni jitlesta fi ftit ġimgħat meta ċ-ċentru tad-distribuzzjoni l-ġdid ikun jista' jinxtel kollu kemm hu.